Ftit sigħat wara li ħarġet l-aħbar li l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista rnexxielu jsib mezz kif jikseb siġġu parlamentari u jsir kap tal-Oppożizzjoni, mar fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Hemm Delija kellu eloġju ta' tifħid lejn id-deputat u assistent segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono li se jkunu li ċedilu s-siġġu parlamentari. Minn hawn minn qalbi nixtieq nirringrazzja Jean-Pierre De Bono personalment, diġà ovvjament kelli okkażjoni nagħmel hekk ilbieraħ. It-tifħir ta' Delija lejn De Bono seħħ fl-istess ġimgħa li sar magħruf li rrikorra għal prattiċi illeċiti fejn preżenta prokuri b'Firen Folozz sabiex jiġbor bosta dokumenti ta' voti għall elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. L-istess De Bono li kienet jaħdem għal Adrian Delija. Jiena ovvjament għandi l-ikbar rispett u kelli l-ikbar rispett diġà lejn Jean-Pierre De Bono issa iktar minn qatt qabel mhux. Waqt li Delija kien għaddej bl-intervista fl-istudju daħal Jean-Pierre De Bono u hemm ftaħar bl-imħabba li għandu lejn il-Partit Nazzjonalista. Jiena il-Partit Nazzjonalista inħobbu, jiena I'm a party boy, ma tħux għalija l-mara billi ngħidilha, ġifieri my first love kien il-Partit Nazzjonalista, sewwa. Jean-Pierre De Bono kellu kliem jibes u anki tefa' botta lejn dawk il-deputati li mar Delija għandhom biġedulu s-siġġu rrifjutaw. Fil-fatt De Bono se jċedi s-siġġu tiegħu wara l Delija ma kellux mod ieħor u fallilu kull tentattiv biex jilħaq kap tal-Oppożizzjoni. Da s-siġġu, is-siġġu mhu ta' ħadd. Is-siġġu mhu ta' ħadd. Fl-istess ġimgħa li ħarġet l-istatistika li juriet li aktar persuni ħarġu minn riskju ta' faqar, Delija qal li l-faqar qed jiżdied u konferma li l-Partit Nazzjonalista jekk ikun fil-Gvern m'għandu l-ebda pjan ta' kif se jindirizza l-faqar. Mela allura x'irridu nagħmlu? Għandna xi bakketta maġika aħna illi ngħidu isma' jekk ikun hemm il-Partit Nazzjonalista ħajjelimina l-faqar? Intant il-Partit Laburista fi stqarrija nnota kif waqt din l-intervista Adrian Delija żbalja fuq fatti bażiċi dwar 3 mill-ftit temi li tkellem dwarhom. Staqsek inħatar xi ħadd imexxi l-fond tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment, meta dan ilu inħatar żmien. Staqsaw wkoll fejn hu s-surplus u dan jirriżulta minn statistika lokali kif ukoll Ewropea. Il-Partit Laburista nnota wkoll li Delija u Jean-Pierre De Bono konfermaw kif Delija ma kellux pjan għal kif se jsib postu fil-Parlament qabel kien elett. Dan minkejja li fil-kampanja li t-tesserati kien qalilhom li kien hemm soluzzjoni misjuba. Bekk il-ħatra ta' Delija bħala kap twildet b'gidba konfermata u kundannata mill-Kummissjoni Elettorali tal-istess partit li tant ma felħitx iktar li reżenjat kollha. Ikun tajjeb li Adrian Delija jibda jiċċekkja l-fatti qabel jitkellem u jibda jgħid il-verità. Dan kien il-messaġġ tal-Partit Laburista lejn Adrian Delija.